Il-proġett taċ-Ċentru Nazzjonali tal-Konservazzjoni tal-Ilma fiż-żona tan-Nigret fir-Rabat ikklassifika mal-finalisti tal-International Design Excellence Awards, unur prestiġjuż fil-qasam tad-disin li jingħata mis-Society of British and Interior Design fl-Ingilterra. Dan l-unur jiġbor fih l-iktar proġetti ta' kalibru kif jgħid id-disinjatur tal-proġett Mario Cassar, li fisser li ma kienx faċli biex dan il-proġett jirnexxielu jagħmilha mal-finalisti li fih hemm proġetti minn madwar id-dinja fosthom l-Olanda, l-Ingilterra, l-Italja, iċ-Ċina u oħrajn. Dak l-ewwel iskrutinju tal-ġurija, illi hija ġurija wkoll background li b'xi mod missew mad-disin. Ngħidu aħna dis-sena hemm rappreżentanti minn Aston Martin, Google, YouTube. U kif ukoll hemm element ta' votazzjoni online illi jalloka 30% tal-ammont kollu globali però jibqa' 70% illi hija fidej il-ġurija internazzjonali. Kif jgħid Cassar, il-ġurija diġà wriet sinjali pożittivi ferm għal dan il-proġett. Li aħna konna sottomettejnieh għal kategorija ta' Best Public Space. Ġejna notifikati anke hemm il-ġurija illi ħassew il-kellu jiġi elevat fil-kategorija ta' Intelligent Design. Jiġifieri il-proġett illum hija ħanajtek qed itellaq fil-kategorija ta' Intelligent Design. Apparti d-disin, il-ġurija tevalwa wkoll l-iskop flimkien mal-istorja tal-istess proġett. Is-sejħa internazzjonali l-pjattaforma tagħha hija l-Ingilterra. Fejn aħna hawnhekk għandna proġett li mingħajr ma rridu jirrelata mal-Ingilterra x'aħna il-proġett ġie instigat miċ-Chadwick Lakes fejn hawnhekk ħajkonna ċentru tal-ilma, li ċentru tal-ilma ħewsa Chadwick Lakes, kellek l-inġinier Osbert Chadwick, jiġifieri. Il-proġett se jservi għal diversi skopijiet fosthom għall-edukazzjoni ta' tfal li se jkollhom ċentru fejn jingħata tarif dwar l-importanza tal-ilma, ġibjuni għall-ilma, siti arkeoloġiċi u post ta' rikreazzjoni għal residenti taż-żona peress li dan se jingħaqad mal-bini tal-gvern. Il-perit tal-proġett Roderick Camilleri spjega li fil-ġimgħat li ġejjin se tinbidel ukoll is-sistema ta' traffiku. Il-traffiku ħajinbidel kompletament minn kif hija ġifieri, għax mhux ħadibqa' bħala roundabout, però il-karozzi ħajjiġu devjati fuq il-ġemp tal-proġett. U t-triq li qed naraw fuq wara dik tkun spiċċat minn hemmhekk. Għalhekk huwa ħajġi parti mill-housing estate li hemm wara. Madanakollu l-ikbar sodisfazzjon għad-diżinjatur u l-perit flimkien ma' oħrajn li qed jaħdmu fuq il-proġett huwa li se jkunu qed jagħtu lura post li jista' jitgawda mir-residenti tan-Nigret u l-ġenerazzjonijiet li ġejjin.